Iż-żagħżugħ ta' 26 sena Akram al-Mxaj se jindefen fil-Libja wara l-inċident fatali f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima. Net News jinsab informat li din kienet ix-xewqa tal-familja ta' Akram, Libjan li huwa miżżewweġ lil tfajla Maltija u l-ħalla wara tifla ta' sena u ftit xhur. Il-mewt ta' Akram ixxukjat lil ħafna, bit-tfajla tiegħu Amira twassal messaġġ fuq il-paġna ta' Facebook ta' Net News: inħobbuk ħafna u mhux se ninsewk qatt. Dan kien messaġġ komuni anke fost il-komunità Libjana f'Malta, b'dawk kollha li kienu jafuh ifakkruh bħala bniedem kwiet mill-aħjar u li kien iħobb lil familtu u li kiseb ir-rispett ta' kull min kien jafu. L-aħbar tal-mewta traġika tiegħu waslet ukoll għal ammont kbir ta' messaġġi ta' nies li weduh li jieħdu ħsieb lil bintu daqs li kieku kienet tagħhom. Kien hemm ukoll messaġġi ta' kundanna għal min bla skruplu u minuti wara l-inċident xerret il-filmat ta' żagħżugħ imdendel u jipprova jżomm ħabel qabel waqa' 7 sulari. Fost dawn Omar Rababah, żagħżugħ li jaf lill-familja ta' Akram u staqsa lil min se jkonsla lil bint Akram la darba tikber u tara lil missiera f'dawk il-momenti. Lil bint Akram, 15-il sena oħra li jkollha 16. Min ħajkonsla meta tara dak il-video ta' missiera jissiera tal-ħajja? Fid-dawl ta' dan appella mhux biss biex il-filmat jitneħħa imma wkoll biex min xerdu jitlob skuża lil familtu. Nistenna li l-filmat jitniżżel u mhux biss jitniżżel, però li tinħares qarrija fejn jitolbu apoloġija għall membri tal-familja għax dawn ħadd ma jkunslhom. Anke l-komunità Libjana fuq il-midja soċjali appellat biex ħadd ma jxerret il-filmat b'rispett ta' martu, bintu u dawk kollha li kienu jafuh. Intant fi stqarrija l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin qalet li ilha żmien tinsisti mal-awtoritajiet biex ikun hemm reġistru tal-ħaddiema kwalifikati fis-settur tal-kostruzzjoni. Fi stqarrija fejn ma tidħolx fil-mertu ta' dan il-każ partikolari, l-MDA appellat biex kull ħaddiem f'dan is-settur ikollu kors bażiku tal-health and safety fil-waqt li kull min iħaddem jimpjega nies kwalifikati.